Kint minti jimilu meta nstab il-katavru taħt pala tal-bajtar f'passaġġ li jagħti altri ardalam, iżda r-riżultati tad-DNA għadhom ma waslux għand il-Pulizija. NetNews jista' jikkonferma li fil-bidu tal-ġimgħa l-espert imqabda mill-Maġistrat Gabriella Vella bagħtu għad-DNA. L-autopsja kienet saret is-sibt jumejn wara s-sejba tal-katafru f'Birżebbuġa u l-kampjuni intbagħtu għad-DNA it-tnejn, ħames tiegħek ilu. Il-katafru kien instab il-ħamis tal-ġimgħa l-oħra fis-sitta u nofsa fil-għaxija u kien fi stat avvanzat ta' dekompożizzjoni. Il-Pulizija kienu ġew marfa bil-katafru wara informazzjoni minn sors anonimu li għamel kuntatt mal-korp. L-investigaturi mhux jeskludu li l-katafru jista' jkun il-ġisem bl-ħajja ta' Cialifino l-anzjan ta' 83 sena illi ilu jiem infittex wara li ħarab mir-residenza San Vincenz de Paul. Dan apparti li fl-aħħar ġimgħat kien irrapportat nieqes ukoll Salvu Bonnici ta' 70 sena li l-aħħar l-intlamaħ kien fil-Gudja. Fl-aħħar jiem il-Pulizija analizzat ukoll filmati minn kameras ta' sigurtà li hemm viċin Ardalam, filmati li kienu kruċjali biex jiddeterminaw l-aħħar movimenti tal-vittma. U issa l-investigaturi qed jistennew li jasal ir-riżultat tad-DNA sabiex jistabilixxu l-identità eżatta tar-raġel li nstab mejjet Birżebbuġa.